Wara xorta stennija, il-lejla 1 ser ikun qed wassal program ġdid. Brillanti. Brillanti ser ikun program b'emozzjonijiet u sorpriżi li premja it-talent lokali. Din is-sena Brillanti tefa' ħarstu lejn il-mużiċisti Maltin u Awċin li fil-gżejjer tagħna għandna bil-bosta. Il-fuq minn 200 applikant ittantaw xortihom f'din il-kompetizzjoni, però 5 biss jistgħu jgħaddu għall-finali biex fl-aħħar mill-aħħar jintgħażel ir-rebbieħ. Ir-rebbieħ f'din il-kompetizzjoni se jerbaħ 10,000 euro u l-opportunità li jduq ma' orkestra professjonali barra minn Stutna. Kollox imħallas grazzi għall-Fondazzjoni Ewropea għall-appoġġ tal-kultura. One News tkellem mal-preżentatur ta' dan il-programm Joseph Ketkuti fejn spjega kif dan il-programm ilu maħsub għal aktar minn 3 snin u kien hemm preparazzjoni kbira biex jittela programm b'daqshekk dedikazzjoni. Dan huwa proġett li ilu jinħema għal dawn l-aħħar 3-4 snin huwa proġett fejn aħna ser nifukaw fuq it-talent Malti li s'issa biex ngħidu hekk qatt ma ġi ippremjat, ippremjat kemm bi-programm live prime time kif ħajkun issa ħajkun il-ġimgħa fil-għaxija fit-8 u nofs. Imma wkoll għaliex ir-rebbieħ ta' dan ta' din il-kompetizzjoni televiżiva se jirbaħ 10,000 euro cash u l-opportunità li jmur iddoq barra minn Malta ma' orkestra barranija li l-Istutna kollox imħallas. Joseph Ketkuti qal kif kull staġun ġdid Brillanti se jkun qed jdawwar l-attenzjoni tiegħu fuq setturi differenti fih dan ix-xena mużikali. Dis-sena ħanifukaw fuq il-mużiċisti. Is-sena li ġejja ħajkun hemm fuq is-sfin, fuq id-danza, mill-ballet għal hip-hop, ta' wara teatru. Dis-sena, ovvjament għax jiena violinist u mużiċist, iffukajna u bdejna fuq il-mużiċisti. F'dan il-programm se jkun hemm preżenti tliet ġurija professjonali li se jkunu qed jiġġudikaw bosta talenti li jitresqu quddiemhom f'dar il-Mediterran għal konferenzi il-Belt. L-ewwel membru tal-ġurija ma huwa ħadd lif Albert Storace, b'aktar minn 40 sena fil-mużika klassika u l-opra. It-tieni membru tal-ġurija hija s-sopran Nicola Said u ma' Albert u Nicola se jingħaqad Wayne Marshall, pjanista fama internazzjonali li żgur ser jagħti valur lill-grupp tal-ġudikanti. Fl-aħħar Ketkuti spiċċa bil-frażi li tispikka f'dan il-programm fejn tispjega li kulħadd qed ifittex dik il-persuna li hija Brillanti. Jina inwiet it-telespettaturi li ser tkun produzzjoni eccellenti mhux biss il-filmati, mhux biss l-emozzjonijiet u s-sorpriżi, imma u anka l-istejjer ta' dawn iż-żgħażagħ ta' talent enormi mużikali, imma wkoll para produzzjoni li ħad tkun mamula mill-Maltin għall-Maltin jew kellha mill-Maltin u l-Awċin kważi aħjar għall-Maltin u Awċin li jixraqilhom dejjem l-isbaħ u l-aħjar. U kif ngħidu aħna fil-programm għax din hija il-catchphrase tagħna u ma ħafna dak li jafu jdoqqu ftit il-bravi. Imma wieħed jew waħda biss Brillanti.